Veru li qegħdin fi żmien tal-qaq l-imbuljuta u ħelu ieħor tajjeb milli nafu nagħmlu bħala Maltin għal festi tal-miliet u tmiem is-sena, imma s-sit Taste Atlas li hu enċiklopedija dinjija ta' aromi, platti tradizzjonali, ingredjenti lokali u restoranti awtentiċi għadu kif ikklassifika l-figolla tradizzjonali lokali bħala waħda mill-aħjar 100 ħlewwiet fid-dinja. Dan is-sit rinomat madwar id-dinja fil-professjoni tal-arti kulinarja ħoloq il-lista tal-aħjar 100 prodott tal-ħelu minn kull tarf tal-globu wara li evalwa eluf ta' ħlewwiet tradizzjonali. Taste Atlas jispeċjalizza biex jesplora platti u xorb ikkonsmati minn popli differenti, b'tomiet u aromi partikolari, anke dawk minn sin fl-aktar bliet u reġjuni mwarbin fid-dinja. Kien hawn li fl-aħħar jiem dan is-sit ikklassifika l-figolla tradizzjonali Maltija ta' żmien lajt fil-15-il post fil-lista tiegħu fejn minn 5 stilel jagħti rata ta' 4.1. Taste Atlas spjega li l-figolla li mimlija bl-intrita tal-lews mitħun ġeneralment tiġi fil-forma ta' xi ħaruf jew fenek fost oħrajn minħabba rabta tradizzjonali mal-festi tal-għajt waqt li tiżejjem b'diversi modi inkluż biċ-ċikkulata jew il-ġelu u fl-aħħar bil-bajda taċ-ċikkulata fil-wiċċ. Oriġinarjament u magħruf sew f'pajjiżna kif il-figolla kienet anke tkun magħmula fil-forom ta' ħut, fif jew nisa li l-kol kienu jissimbolizzaw xi ħaġa ta' ġid inkluż il-fertilità.